Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Grazzi lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U t-leżislum qegħdin nofru dil quddisa għal bżonn ta' persuna. Ekku fil-Vanġelu ser niltaqgħu ma' Ġesu li għamlilna mistoqsija. Jista' għama imexxi għama ieħor li kemm nitolbu l-mlej id-don għal kull wieħed waħda minna llum biex fil-ħajja tagħna niskopru u jkollna l-gwida fil-ħajja tagħna. Gwida li tgħinna niddixxernu bejn it-tajjeb u l-ħażin, bejn il-vuċi ta' Alla u vuċijiet oħrajn fil-ħajja tagħna. Walek biex titħejjew tajjeb għal dan l-misteru li issa qegħdin niċċelebraw, jew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Int li minħabba fina sirtu bidjenzi sal-mewt, mulej ħnina. Int li qalbek ħelwa u għumli, Kristu ħnina. Int li għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna, bi wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla inti tajtna l-fidwa u għamiltna uliet adottivi tiegħek. Ħares bejn it-tieba lil uliet eżiż tiegħek biex dawk kollha li jemmnu fi Kristu ikunu ħielsa tassew u jiksbu l-wirt ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Korintin. Ħuti, jekk jiena nxandar l-Evanġelju m'għandix biex niftaħar. Jien obbligat nagħmlu dan. Ħażin għalija jekk ma nxandarx l-Evanġelju. Jekk dan nagħmlu minn rajja ikolli dritt tal-ħlas. Imma jekk nagħmlu għax obbligat, dan ifisser li qiegħed nagħmel ix-xogħol li Alla fdali f'idejja. X'inhu mela l-ħlas tiegħi? Li meta nxandar l-Evanġelju nxandru b'xejn bla ma nfittex id-dritt li jagħtini l-Evanġelju stess. Għax għad li ma jiena marbut ma' ħadd, jiena għamilt lili nnifsi l-sir ta' kulħadd biex nirbaħ lil ħafna. Sirt kollox ma' kulħadd biex insalva lil kulħadd. Nagħmel dan kollu minħabba l-Evanġelju biex ikolli semm minnu. Ma tafux li l-ġerrejja fl-istadju kollha jiġru imma l-premju wieħed jirbħu? Iġru mela ħalli tirbħu. Kull atleta jiċċaħħad minn kollox u dawn biex jirbħu kuluna midbiela imma aħna waħda li ma tidbilx. Jien issa hekk niġri, mhux qiesni bla d-doġġ, ma nissarax bħalli kieku qiegħed nagħti fil-vojt, iżda nakkes bl-aħrax lil ġismi u njassru biex ma jiġrilix li wara li nkun ippritkajt lil ħaddieħor jiena stess insib ruħi ikkundannat. Il-kelma tal-mulej. Kemm hija għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċti, kemm hija għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċti. Tixxenna u tinfena ruħi għat-tempju tal-mulej, nanni ferħan bruħi u ġismi lill-Alla il-ħaj. Kemm hi għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċti. Sal-għasfur isib fejn jammar u l-ħuttafa ssib il-bejt taħdejn qartalek. Hemm qiegħed iż-żgħar tagħha, mulej tal-eżerċti, Sultan u Alla tiegħi. Kemm hi għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċti. Ħen dawk li jagħmru f'darek huma jfaħruk għal dejjem, ħen dawk li jsibu fik il-qawwa tagħhom li għandhom għal qalbhom il-pellegrinaġġ għat-tempju. Kemm hi għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċti. Għax xemx u tarka il-mulej tagħna, ħniena u ġieħ u jagħti lilna, ebda ġid ma jiġħad il-mulej lil min jimxi bis-sewwa. Kemm hi għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċti. Alleluja, alleluja. Il-kelma tiegħek mulej hi l-verità, għaddisna permezz tal-verità. Alleluja.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal parabola lid-dixxipli tiegħu. Jista' għama imexxi għama ieħor, mhux it-tnejn jaqgħu fil-ħofra. Id-dixxiplu mhuwiex aqwa milli mgħallem tiegħu, imma kull min itemm it-taħriġ tiegħu isir bħalli mgħallem tiegħu. Għax tara t-tibna f'għajnejn ħug u ma tarax it-travu li għandek f'għajnejk int? Kif tista' tgħidlu lil ħug, ejja neħħi t-tibna li għandek f'għajnejk, meta m'intix tara t-travu li għandek f'għajnejk int? Jew iġbieħor, neħħi l-ewwel it-travu minn għajnejk int, ħalli imbagħad tara sewwa kif tneħħi t-tibna minn għajn ħug. Il-kelma tal-mulej. Hekk ħafna drabi fil-ħajja tagħna nidħlu bħal ċerta f'rutina. U r-rutina tħallina għaddejjin minn ħaġa l-oħra u nispiċċaw nirripetu l-istess affarijiet u l-istess reazzjonijiet man-nies. Hekk ħafna drabi jiġri niffurmaw idea f'moħħna u nibqgħu naġixxu dejjem skont dik l-idea. Issa n-nisrani veru, n-nisrani li qed ifittex ir-rieda ta' m'għandux jgħix ħajtu bħala ripetizzjoni. Għaliex? Għaliex aħna qegħdin ngħixu f'dinja li dejjem tinbidel, anki aħna stess hawnhekk. Dalgħodu, minn dalgħodu sa issa, minn xeqqomna sa issa, għexna ċertu affarijiet. Forsi hawn min ġib il-karozza, forsi hawn min ġib il-mixi, forsi hawn min sema xi aħbar ġdida. Dak li jgħixna dil-aħħar nofsija jew l-aħħar sija minn xeqqomna, jew sa'tejn jew tlieta, ħallina mhux fil-post fejn konna. U n-nisrani awtentiku għandu dejjem f'kull ċirkustanza ġdida li jinsab fija, għandu jfittex dejjem ir-rieda ta' Alla. U x'in Ġesu jgħidilna jista' għama jmexxi għama ieħor, kif jinterpretaw anke ħafna qaddisin dan il-vers, mod speċjali San Ġwan tas-Salib, hawnhekk qed jirreferi li aħna jkollna bżonn minn mument għal ieħor fil-ħajja tagħna nieħdu parir biex nagħmlu disċerniment. U kif jien nista' nikber f'din ir-relazzjoni mal-Alla? Nikber fir-relazzjoni miegħu u nsib aktar dejjem aktar ir-rieda tiegħu fil-ħajja tiegħi, billi nkun konxju ta' żewġ affarijiet tal-inqas. Inkun konxju l-ewwel qabel kollox ta' dak li qed jiġri f'ħajti u fid-dinja ta' madwari, u nkun konxju wkoll ta' dak li tgħid il-kelma tal-Alla. U nibda nħabbat flimkien ir-realtà tiegħi, is-sitwazzjonijiet ġodda li jien nkun ninsab fihom ta' kuljum mal-kelma ta' Alla. Però aħna mbagħad qegħdin ngħixu f'dinja li kulħadd jipprova jbih il-prodott tiegħu, illum ħafna aktar minn qabel. Għandek anki tiftaħ ftit internet fuq il-mobile, fuq il-computer, tiftaħ it-television. Kulħadd jipprova jbellanna l-prodotti tiegħu, l-idejat tiegħu, kemm politika, kemm fil-Knisja, kemm kummerċjali. U dawn l-aħbarijiet jistgħu jtelfuna ftit milli verament nisimgħu l-vuċi ta' Alla fil-qalb tagħna, li importanti li nisimgħuha. U llum dal-Vanġelu jfakkarna f'dak li tradizzjonalment ngħidulu d-direttur spiritwali, li meta jkun hemm affarijiet anke serji u anke mhumiex fil-ħajja tagħna, jien li nkun narbel bejn vuċijiet differenti fil-moħħ tiegħi, fil-qalb tiegħi, xi kultant ikun hemm bżonn li naqsamhom ma' xi ħadd li għandu esperjenza aktar minni, li forsi niżel fil-font aktar tal-kelma tal-Alla tat-tagħlim tal-Knisja biex jgħinni nieħu deċiżjoni tajba. Għama jmexxi għama ieħor tfisser li meta jien inkun nieħu deċiżjoni niddeċiedi skont moħħi biss, mingħajr ma neduka l-moħħi u l-qalbi bil-kelma u l-ħsieb ta' Alla. Mela jew nitolbu l-mlejlum jagħtina l-erf tiegħu
biex anke meta nitkellmu fuq affarijiet, anke fuq ċerta liġijiet, ċertu diskussjonijiet li qed isiru fil-pajjiż u li saru li qed isiru, ċertu diskussjonijiet li jsiru fil-familji tagħna. Il-libertà tal-espressjoni ma jfissirx li jien ngħid li jfettilli moħħi għax jien jidhirli li hu tajjeb, imma jfisser bħala nisrani li nfittex x'inhi r-rieda t'Alla f'kull ħaġa li nagħmel. Għalhekk jew nitolbu l-Mlejja tina l-erf tiegħu biex ma nkunux omja immexxu omjien oħra, imma nkunu nies verament awtentiċi li nfittxu r-rieda t'Alla b'sinċerità. Fiskiet nitolbu fuq dan. U til-eżis issa nqumu bil-wifqa u nresqu it-talb personali tagħna. Tolbuk Missier Ħanin għall-Knisja tiegħek, għall-Papa, l-isqfijiet tas-saċerdoti biex trawwam minn fosthom diretturi spiritwali għaddisa li jmexxu l-poplu tiegħek. Nitolbuk għalina lkoll Missier Ħanin biex ma nifqux fuq l-opinjoni tagħna imma nfittxu l-opinjoni l-idea ta' min huwa aktar iffurmat minna. Nitolbu. Fil-Vanġelu Mulej Ġesu intu kol qedtilna biex ma noqdux attenti għat-tibna f'għajnejn ħuna imma nkunu aktar konxi ta' travu f'għajnejna. Tolbuk Missier Ħanin tina l-don u l-kuraġġ li dejjem nagħmlu eżami tal-kuxjenza sinċir quddiemek. Nitolbu. Tolbuk Missier Ħanin ukoll għall-Pellegrini kollha li jżuru dan is-santwarju u għal dawk kollha li segwuna permezz tal-internet. Nitolbu. U issa fiskiet jew resqu talbina il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Tolbuti bis-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Sagrifiċċju għat tifħir glorja ta' ismu aħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. O Alla minnek ġej islim tagħna u r-rabta ta' qalbna miegħek. Għamel ibdil l-offerta nagħtu ġieħ kif jixtraq il-kobor tiegħek u li nħossu ruħna maqudin ħaġa waħda bit-tisħib tagħna f'dan il-misteru qaddis. Bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nizzuħħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddisa jew taġi tas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem ukoll imkien irroddulek ħarb ibnek il-Għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li jint battulna bħala Salvatur u feddej. Magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rida tiegħek kiseb għalik poplu qaddis. Fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, qaddis, qaddis. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smawiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola tas-smawiet.
Qaddis tassew int mulejn tilajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħi bati, ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalġ reġrat il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu qal: ħudu ixorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalġ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-feħ il-qawmin tiegħek, nistennew b'sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġġ tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jenna nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek lid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina wkoll nitolbuk. Ħen għal-morda, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp żewġa, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebbħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu hija nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-semawiet jitqaddes ismek, tiġi saltinatek, ikoll li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li int trid fiha, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin. ħaruf tal-Alla. Danu il-ħaruf tal-Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
nitolbu. Mulej, intitma l-fidili tijek u tajixhom blikel tal-kelma tijek u bis-sagramenti tas-sema. Għamel li bis-saħħa ta' doni kbar motjalinna minn ibnek il-Aziz, aħna nimxu l-qoddim sa ma nissieħbu għal dejjem miegħu fil-ħajja tiegħu u li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Wiberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.